fil-kwitta bil-lejt tisma' anki l-ispara right across the border, jiġifieri mhix. Barra minn hekk għandek tensjoni kbira ħafna għaliex il-gvern Sirjan jipprova kemm jista' il-politika tal-Libanu dejjem iddependit ħafna mis-Sirja u għadha sal-lum jiġifieri li President tar-Repubblika ma jiġix elett jekk m'hemmx almenu approvazzjoni taċita tal-gvern Sirjan. Allura hu qed jipprova kemm jista' iġib il-gwerra lejn il-Libanu jerġa' jqajjem rewix tal-Libanu stess. Is-sitwazzjoni hija ħażina ħafna u l-problema li mill-ġiex naħat bħalissa hemm massakri. Naturalment il-gvern għandu armi ferm iżjed qawwija, imma issa u dak il-periklu qed jaqgħu il-military bases fidej ir-ribelli u ħafna drabi fidej il-merċenarji. Ġifieri il-massakri mill-ġiex naħat qed isiru.